Il-ħabib ta' tfajla Kolombjana li spiċċat aggredita qrib id-Dragonara irrakkunta kif hu kien itterrorizzat li l-mara kienet se tmut f'idejh. Din it-testimonjanza ngħatat fil-qorti jekk kif komplet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Fabian Paira li nsab akkużat bl-attentat taqtil tal-Kolombjana. Fost diversi interruzzjonijiet fl-awla tal-Maġistrat Donatella Frendo Dimek, ix-xhud spjega kif hu l-Kolombjana kienu fuq il-bajja flimkien ma' koppja oħra u f'daqqa waħda raw li xi ħadd barrani ġej lihom. Ix-xhud li rreferaw għalih bħala Ernesto spjega kif dan ir-raġel niżel lihom u faqa' fl-ixkun tal-ħġiġ mal-blat. Dan kien l-istess fl-ixkun li bih aggredixxa l-tfajla. Intqal kif dak il-ħin qamet kommozzjoni u beda jgħajjad biex in-nies li kienu fil-viċin jgħinuh. Bdejt nitlob li ma tmutx f'idejja, spjega Ernesto lill-Maġistrat. Xed ukoll tabib illi spjega li l-Kolumbjana kellha ferita fonda madwar ċentimetru f'sidra u ferita oħra żgħira illi kienet superfiċjali. Intant fl-awla baqa' jiddomina l-ajjat min-naħa tal-akkużat tant illi kellu sansitra jinħareġ mill-qorti bil-forza. Fabian Paira beda insisti illi hu ħassu imbeżza fil-ħabs u li kienu qed jitrattawh bħala kriminal.